VIP date oħra u l-medin ċimba Paċeville. U l-guest tiegħi huwa xi ħadd naqa' special. Mr. Carl B. Hi! Kif aħna? Alright, tajjeb. Alright, Eċitat, jien alright. ħallu baħari ħabbat. U taf ma' min id-date? Ma taf. Ovvja, ma nafx issa. M'għandekx imma idejek, ma ħsibt Marja raġel. raġel. Uja, sa. Uja, fuq il-sna, naf. ħammur ma ħabib, nispera li jek. Tlaqna ħanara. U t-tini guest tagħna huwa ġurnalist tal-sports, Mr. Monsignor. Kif inti? Alright, inti kif? Jien alright. Għandek ideja ma' min id-dej? Assolutament le, nispera li xi ħaġa gustus. Fimni mhux daqshekk ikraħ imma alright. Ikraħ, diġà tittin indikazzjoni li raġel. Rid ngħidlek gustuża jien ma naraw issa Ikel mhux ħansaqsek jekk għandek ġuħ għax dejjem bil-ġuħ. Dejjem bil-ġuħina. Mela tlaq. Wikkieli. Tlaqna. Kif int? Alright. Edvin, jien għandi pjaċir. Għandi pjaċir qed narak mhux mit-television. Għandi pjaċir li tqajt miegħek l-ewwel darba. Mużika għalkemm toġobni ma naħsibx li il-mużika li ddoq inti xi ħaġa li fidek. Eżatt. Kollu sew? Alright, għaddej. Għalissa affarijiet apparti li s-sajf jidher jisu kważi pjanat u kalendarju mimli. Jiena nipproduċi wkoll, ġifieri nagħmel dance music jien id-dar, l-istudio u nagħmel ġuratan bażikament, ġifieri ġranet hemmhekk. Edik tal-music u edik tal-futbol. U ma mill-iżżomm. Juventus. Oh, ġesu nista' mmur. Ciao, tlaqt. Kif imma mal-Juventus? Koġentijaj son mal-Juventus ukoll. Min missieri mal-Manchester United, ġifieri ma dinjiet differenti. Imma dejjem kont ikun ma' koġentijaj kienu son mal-Juventus, meta kont żgħir iktar kienu jisom kont ifissat fuq Baġġo jien. Allura, fimt mbagħad jisni dejjem nipprova nħalli t-topp u bħalu. Allura, jisni dejjem mbagħad mal-Juve u Vialli u Ravanelli u ġifieri. Mbagħad għajt għadni sal-lum, mhux l-aqwa snin tal-Juve bħalissa ma okej. Huwa klabb glorjuż, klabb li rebaħ dak kollu li joffri, apparti li sfortunatament ġar miegħu ċertu żminijiet korro, imma xorta at the end of the day. Naħseb Juventus il-passat tagħhom naħseb irnexxielu jiġbor dak li hu l-Juventus illum. Ilu żminijiet kbar li rawhom jaraw li jġibu s-suċċessi li jipproduċu plejers kbar li jmorru ma' nazzjonal bis-saħħa ta' ċertu plejers li ħarġu mill-Juventus ġabu suċċessi lejn il-pajjiż Taljan. U n-nazzjonal għax ħafna mit-tim tal-Juventus ġieli kien nofsu Juventin. Ġifieri kien hemm żminijiet fejn kienu jgħidulek naħseb it-tim Taljan seta' il-coach Taljan seta' jaqbad il-plejers kollha tal-Juventus u jmur jelab dak iż-żminijiet għax. Eżatt. Kemm kien. Għax bil-gowl hemm kollox kienu. Tal-ftit żgħira li kellhom Milan dak iż-żmien u forsi Napoli u Inter. Ma l-Juventus minn dejjem naħseb kien jipproduċi kien huwa pedina ferm importanti, familja Agnelli. U inti bħala sportiv ovvjament, ġifieri u tittikja ħafna boxes fejn jidħol l-isport, ġifieri ma mhux futbol biss. Le, jiena kont nilgħab il-futbol, kont nilgħab il-water polo, biss iż-żminijiet tiegħi kienet ma tistax dak iż-żminijiet sfortunatament ma kinux iħalluk tagħmel it-tnejn li huma il-clubs ma kinux iħalluk tagħmel it-tnejn li huma tiddeċidi ser tagħmel. U one fine day kelli niddeċidi eżatt ser tkun il-karriera tiegħi u missieri kien fissat fil-futbol, ġej mill-futbol u għalli isma' jien nippreferi jekk tieħu l-futbol u kont batt il-karriera tal-futbol. Naħseb li kelli karriera mhux ħażin, ma kienx karriera faċli għalija fil-futbol. Għax il-karattru tiegħi mhuwiex xi karattru li
jien xi wieħed li ħanoqgħod inħallik tippruva tgħaddini bismi. Mela ntajna għara li biex kont naf. F'sens li Mela ntajna. jien jekk kont nara ħażin kont samurna għadni sal-lum. Jiena l-ħażin ma jimxiex miegħi, let alone kemm se jorqod miegħi l-ħażin. Jiġifieri allura kienet kelli dak hu l-karattru, huwa l-karattru Tommy. Mommi ma tantx kont iċċajta, ma tantx fis-sens mhux kontx iċċajta, x'ommi kienet mara ċajtiera l-aħħar. Imma Hemm ċertu serjetà. jekk mhux ħataqbdek tikdeb, mhux ħataqbdek tajt affarijiet li m'għandekx tajt, jew tagħmel affarijiet li m'għandekx tagħmel, għax hemmhekk ħatiksera magħha. U jiena huma affarijiet li jdejquni. F'sens konversazzjoni tiegħi hija waħda li biex forsi nkompli ċajta neżaġera, nkompli nżida. Ma mhux fil-kartu tiegħi li nħu biex nikdeb. Gidba valida biex tara kif ħatoħroġ minna. Nsejħela gidba valida, mhux ħanajlek li isma' qatt ma gidba valida. Qatt, imma le, allura fil-futbol jiena wasalt sa l-Under 21 tan-Nazzjonal, labt Premier, labt ma' bosta clubs, Sliema, Ħamrun. Imma mbagħad meta ġejt biex nagħmel passi kbir li nkompli għaddej fil-kampjonat tal-Premier ta' dak iż-żminijiet jiena lab ma' l-aqwa players. Illum hija ħolma li jkollok players ma' dawk il-players lab magħhom. Jien kelli l-unur nilab mal-Mundu, kelli l-unur nilab mal-Weber, kelli l-unur nilab mal-Stefan Sultana, ġifieri kienu players kbar. Leġendi. Ġifieri kollha fit-tim ta' Sliema rajt players qabli li ġabu s-suċċessi kollha lejn il-klabb ta' Sliema, Ħamrun il-ħaqt il-ftit it-tajjeb tagħhom u mbagħad il-ħaqt il-ħażin meta Ħamrun kienu bdew msejrin ħażin jitilfu President. U mbagħad ġie żmien li għad tisma' Daqshekk. inżilt mill-Premier għal-First, ħadd pjaċir hemmhekk, bdejt insib ħafna nerġa' ngħid il-kartu tiegħi bdejt klexxi ħafna ma' nies li l-iskop tagħhom ma kienx il-futbol, imma kienx hemm wara Ġifieri l-futbol. inti għax jiena nara programmi tal-sports. Cheers. Għandi pjaċir għal darbora. Żewġ karattri vera interessanti naħseb jien. Ħalli nispjegalkom kif taħdem id-date tagħna. Fit-tablet lestejnilhom stampi fuq xiex irriduhom jiddiskutu aħna. Hemm stampi li huma mhux daqshekk plain fuq ix jiddiskutu, ħanaraw huma biex ħajoħorġu. Issa ġaxina peress li nsegwi l-sports, u għek ġviri ġili nara program Grazzi. li tamel inti u daw. Ġviri issa naf, qed tispjega li ġunu l-karattru tiegħek naf minn fejn jiġu dawk il-mistoqsijiet ma jkollok xi ħadd tal-MFA taqbad bum bil-machine gun. U xem fejmis, ma kollha. Le ma kulħadd eżatt, imma Jien xi ħaġa li imma isma' tibda tfittex il-verità. Ovvjament xogħol ġurnalist. Ma ħalluk tagħmlu huwa xogħol ġurnalist. Ġifieri tagħmel xogħolok, imma jien jogħġbuni l-affarijiet skjetti u ovvjament meta tkun issegwi ċertu affarijiet u tkun tittarhom iktar mill-viċin, allura issa sirt naf mela il-karattru tiegħek jirrifletti għal xed nara fuq Huwa il-televiżjon. jien nemmen li l-rwol ta' ġurnalist huwa li jwassal hemm barra l-verità. Tista' tispekula, tista' toħloq il-simpatija, tista' toħloq l-antipatija. Jien ma narax li l-rwol tiegħi bħala ġurnalist qiegħed hemmhekk jiena biex la niġbed il-simpatija ta' ħadd, la biex niġbed l-antipatija ta' ħadd nipprova. Qiegħed hemmhekk biex nagħmel li dak li huwa rikjest minn fl-opinjoni tiegħi huwa ta' ġurnalist. Ġurnalist mhux hemmhekk biex joħroġ informazzjoni l-ewwel wieħed, imma biex joħroġ l-iktar informazzjoni korretta li tkun. Sfortunatament għandek il-ftit li joħorġu l-informazzjoni, iridu jkunu tal-ewwel biex joħorġu l-informazzjoni, u mbagħad jekk ikollok toqgħod tara mod is-sit jew inkella dak li jkunu diġà qalu, jaraw kif ħajduru magħha U biex. jkun il-link ta' bejn in-nies u bejn xed jiġri. Ġifieri il-ġurnalist li ħajwassal l-informazzjoni lejn in-nies korretta kemm hu possibbli. Jien naħseb li il-ġurnalist huwa il-bniedem li he can make it and break it f'ċertu affarijiet. F'sens li jien nista' noħroġ news fuqek li ma tkunx veritiera Eżatt. u lilek letteralment nfarkek. Vera. U jista' jkun hemm konsekwenzi ħafna għar. Għax jiena ma nafx il-karattru tiegħek kemm hu b'saħħtu, ma nafx sa fejn tista' tasal. Sfortunatament illum in-nies li jkunu għaddej minn żminijiet żiena they look for an easy way out. Allura wieħed irid joqgħod attent. L-irwol ta' ġurnalist irid ikun wieħed kemm jista' jkun Responsabbli. responsabbli ħafna.
ħafna. Jiddu nqogħdu attenti. Mhux ngħidu, imma l-mod kif se nwasluh. Hemm mod u mod. Hemm mod li twaslu u jasal kif suppost għandu jasal, hemm mod li twaslu b'mod goff, b'mod li ma jinteressakx, tiġi titnellaħ minn dak li jkun, u jaf ikun hemm għalkemm qed inwasslu l-istess messaġġ jiena u inti. Hemm mod u mod kif tajdu. Imma lil dak taf tkissru. Allura, nemmen li nippruva nieħu il-way li hija l-aħjar. Jekk imbagħad tibqa' tippersisti li għandek raġuni, jien naf ċert li għandek żball. Hemmhekk imbagħad ħajkonna daqsxejn clash li għax kolli konna fl-affarijiet mhux għali. Il-verità. Oh, Ġesu. Suppost qed naraw hekk it-toilet paper jew linjam? Naħseb linjam il-parkeda, jew xi pellet. Jiena nista' nduqu xi ħaġa. Buon appetito. Għaniftaħ di jiena. Jiena kider tajjeb, Ismek ma nkunx kollox nistgħu nieħdu magħna, nġib doggi le bil-fors kolli. Kollox bil-fors? Bil-fors ħajkonna kollox. Bżax ma ħallu xejn. Ma nafx, toilet paper. Ma noħra. Ifek. Toilet paper. Sa naraw għada. Wara dawn, kont sa ngħidlek minn hawn dispera ma nużax minn hawn ftit ieħor wara li nkunu kellna taw ġieri. Toilet paper. Hija xi ħaġa li Biki? ekku, imma ma tantx nużaħ biki. Meta jkolli riħ, però ma mmurx għat-toilet paper biex nissofja u hekk. Għax iktar faċli tobrox hawnhekk kollu milli allura preferi tixju sur tajbin. Għalkemm daj fakkarni li xi ħaġa teorija li għandi jiena, forsi mhux ħin li kelli, imma jiena m'għandek ċans li nagħmel x'imkien toilet jekk mhux id-dar. Bil-kontrarju tiegħek. Kull imkien. Fejn jiġi li Jekk id-doq, jekk jasal il-ħin li hemm bżonn isir dak li huwa rikjest minni, jien se nkun qed immur u nagħmel dak li huwa rikjest minni. Ovvjament, mhux tkun kemm jista' jkun nadif. Mhux hekk. Mhux imbagħad kullum kien, imma Imma l-armi ta' ikoll jien naf insifer u ikolli flights ta' nsifer ovvjament il-hotellu dik tiġi sa id-dar. Ma l-flights u airport u fimt, ġifieri nipprova nissaporti kemm niflaħ, ġifieri biex ikolli dak il-home spot. Jien anzi meta ninżel minn flight għal ieħor, apparti li nkun diġà żanżant il-bathroom tal-ajruplan hekk. Kif ħanerġa' nżanżan il-bathroom tal-airport, ġi serraħ rasek. Mbagħad m'għandix problem. Ara, ejja ngħid, ġieli nisma' nies bħalek. Ngħid kemm jien fortunat minn dak il-lat li ma noqgħodx. Li ma toqgħodx iddejja. Le. Jien naf nies jiena li jitilqu mix-xogħol biex imorru. Jiena ġifieri nkun jgħid x'imkien nitla' jekk nkun super gravi, nisaqbad u indabbar rasi. Billum stess kolli ġifieri sejr il-ġim. Ġej dort id-dar. Tgħidli ma dort id-dar u mbagħad mort bil-kwiet. Nasal il-ġim? Għax imbagħad ma tkunx problema tiegħi, problema tkun ta' dak ta' warajja. Ġifieri, jiena mhux se jkolli problem. Problema kien biex ħatabli hu. Biex tħassibha hekk bomba. Jerġa' sibek bomba. Mhux se jkolli problema. Immur biex tu? Ħanaw. X'għażlek. Mur waħdar mill-loħ. Biża. Ma xi films tal-biża? Għalien. Jew UFOs, temmen bihom? Ħajjina. Bes il-ġurnalist taqra ħafna. Ma mhux li. Ara, mhux li ma nim. Kif ħambat ngħidax, ma jgħidux imorru jgħidu għadha li da jew meta. Jemen. Ġieli tara ċertu affarijiet, ma milux ħarġet fuq l-news kollha li kienet qiegħda fuq news portals li huma ta' barra Amerikani. Taljani, Ingliżi, Amerikani. Li da kien hemm persuna fuq ajruplanu fettilla kienet viċin li Tillandja u kienet qiegħda b'mobile u f'daqqa waħda di tara qisha dubbiena għaddejja speed of light.
Da ġara li meta tawilhom tkellmu n-nies li għaddew il-kumment tagħhom in-nies li jifhmu. Fem qalu wieħed ma jistax jispjega żaċċini minħabba s-saħħa li kienet għaddejja. Biss huma bdew iġibu filmati oħra li qegħdin tidħol fuq YouTube u tfittixhom. Fejn kien hemm żewġ ajruplani jekk mhux se żbaljat tal-Armi Amerikana li dawn huma ajruplani tal-ġlied b'saħħithom, jiġifieri veloċi immens. U da qabad fuq il-kamera, fuq l-infrared kamera tiegħu li jkollu xi ħaġa li tant kemm ditaġġel li meta beda jikkalkula l-speed, beda jgħidlek din impossibbli li huwa ajruplan, m'hemm l-ebda ajruplan li jaġġel daqsa. Issa ġejja minn pilot Amerikan, waqt li kien qiegħed itir. So qed jgħidlek li dan li naħseb l-speed jaf x'inhu għax kien qiegħed fuq xi mhux se żbaljat xi F-16 jew x'kien. Jiġifieri qed jgħidlek isma' dan m'hemm l-ebda ajruplan jew oġġett li jista' jtir is-saħħa. Issa, jew għandek xi pajjiżi kien qed jipprova xi ajruplan jew kellha xi ħaġa Jew xi ħaġa ġdida. Xi ħaġa ġdida li tista' twassal gwerra. Jew inkella there's something very far li bħalma huma ma jafux li aħna qegħdin hawn aħna ma nafux. Aħna ma nafux li qegħdin hemm. Imma jekk qed itir viċin tagħna naħseb induna b'xi ħadd minnha ġifieri. Tixtieq tesma' jiena daw l-affarijiet anke daw li jgħidu jaraw il-ħares u jmorru haunted u jmorru ġo xi dar u jibdew jgħajtu l-ispirtu, jien daw beżżawni. Jien anke dar waħdi ukoll nkun jgħat waħdi d-dar nixel il-kurutur u nimxi snin inġa mal-ħajt għax nebża. Aħseb wara nkun naf li jgħixu l-UFOs u jista' jċempel il-bieb niftaħu jisib UFO. Din ix-xogħol tiegħi propja. Apparti li naħdem bħala ġurnalist, imma xogħol tiegħi propja huwa li naħdem ġew awtorità u ndur il-bini tal-gvern li jkun mitlu. Nidħlu f'ħafna postijiet. Postijiet li huma ta' ċertu importanza li jkunu abbandonati. Il-biża tiegħi huwa li nidħol u għalla ħares qatt insib il xi ħadd jew jkun qiegħed triqet hemm għax qed jabbuża mill-proprjetà li ma nkunux nafu. U jtik qatajbel ħasrek, li nista' assigura darba minnhom li żed qattusa. Jien dil qattusa tant kemm ħassritni ġifieri kif rajta nieżla li dak il-ħin ma ndunajtx bi kelli noħroġ barra u nara indunajt x'kienet wara. Jew li għal ħesqat nidħol u nsib xi ħadd li jkun taf kif daħal hemm u ma nexxilux joħroġ. Jew ġara xi ħaġa. Imma li hemm inkun qiegħed id-dar jien wieħed li ma norqodx kważi l-lejl kollu, diffiċli biex noqgħod il-lejl kollu. Laqqas nixal, ġifieri mill-kamra tas-sodda tagħna għal-Ċina. Ma nixalx, u mbagħad kif nasal fil-Ċina nixal il-hood. Ma eżatt, dawl biżżejjed. Dawk biżżejjed. Okej. Imma sakemm nasal. Jien ġibu su stadium. Biex nara u ibda nixel kull mem u nittawwal wara l-kantuniera. Qed tgħidlilna imma niskerrahom postijiet mudlama ħafna. Imma jekk kollhom ikunu jeżistu naħseb li d-dinja tiltaqa' magħhom ma naħsebx tkun. Forsi m'għandhom sara daw. Nispera li ma jkunux kif iġibu l-films dejjem jattakkaw daw jkissru hemm u għandna biżżejjed kissir. U jattakki minn hemm u minn hawn daw. Forsi ma jagħmlux sara u ġifieri. Ja forsi jisalvawna wkoll. Rock, paper, scissors. L-iskola. L-iskola jew? Ma tfal. Ma tfal. Pa tifla jena ħireġ, għaw ħirġa. Tini, le, mux ħanti, pa, rock, paper, scissors, jessa jek nerba jien tini 20 flok 10. Rock, paper, scissors. Dejjem 12. Familjari. Ma dejjem 20 toħroġ, taqqat ma toħroġ it-10, dejjem telli fejn. Ġifieri, anke jek titlef. Jek titlef. Jek nitlef inti jom. Trenna li għaw, jek terba. Dejjem kważi terba. Imma jek titlef fi xort li rari. Mamma, niftakarx jek xi darba tilfet, imma jek titlef xorta. Jek ta' titlob 20 ħajkollha tieħu. Daw żminijiet ta' tfal, tfulija. Imma affarijiet li qabel konna eżatt, daw kienu l-affarijiet li kontarhom u konna nagħmluhom day to day, normali, ġurnata, biex naqtaw għall-logħba jew futbol jew biex nilagħbu l-iskola u daw l-affarijiet. Daw kienu affarijiet ta' kuljum. Naħseb huma li sbaħ affarijiet ta' sempliċement raġuni li bdaw aħna konna inqattaw ġurnata. Huma iż-żibeġ
Il-boċċi. Il-mela. Konna niftakar nagħmlu l-passju. Jiena fejn kont noqgħod viċin hawnhekk. Kemm naqbes il-ġnien kaw, il-ċint u għad niġi l-bandli. Il-bandli kellu żurzi għal-bandli, kella dik li dduri merry-go-round, kella naħal oħra bandli minn daw ta' tfal li ddaħħalhom. Ġo dik il-biċċa kien jien xinna nagħbu l-futbol. Mhux l-ewwel darba ninsew li hemm il-bandli u konna niġu sticker ma' dil-bandla ġifieri mhux waħda minnhom. Ma konna nilagħbu. Illum anka futbol mhix xejn. Mhux hekk. Bil-ball miflix kun tal-plastik tal-ilma kont. Niftakar ftit ta' żmien ilu inbidel, mhux ftit ta' żmien ilu, naħseb issa ilu mal-15-20 sena inbidel, jiġifieri l-band li ġie iktar modern, dew xejn. U għamlu saħansitra 5-a-side pitch. Xejn, ma jersaq ħadd. Ma tara Qabel f'dik il-biċċa kienu jilagħbu. Qabel konna morru nieħdu pjaċir f'dik il-biċċa u kulħadd hemmhekk għaddej. Illum u minn dak iż-żminijiet hemm dan il-5-a-side pitch, jiġifieri għandek iktar kumdi ta' fejn tista' tmur telha. Jien li kont immur għand Tommy u missieri ta' spiss, qatt ma naf li nsertajt iġħad. Qatt. Jiġifieri għandek il-kumdi ta' dak iż-żminijiet aħna tal-età tagħna jiena u inti kważi daqsxejn. Forsi għax illum trid tikrih 5-a-side pitch qabel konna naqbdu morru nitlu nilagħbu. Meta kienu għamluhom le, ma niftakarx kien jinkera, kien b'xejn, għax kien tal-kunsill, il-kunsill kien iddeċieda li jibda jiġbor lin-nies hemmhekk. Backfired iktar milli ġabar lin-nies hemmhekk naħseb iktar marru. Għax qabel fil-verità konna nsibbu sementa u ilab. Fil-triq, mhux ma kienx karozzi ta' silu. Ilab. Kollox. Ġi irrelevanti jekk għandek xi żarbun tal-iskola jew le, konna kif lasalna biex flip-flop. Sekk tinżel telha. Ġifieri l-iskola jista' jkollok żarbun għadu ġdid l-ewwel ġurnata tal-iskola u jilagħbu l-futbol, ġifieri. Niftakar il-lasti kienu t-taraċ ta' fejn tinżel minn fuq għall-bandli u t-taraċ liħor biex tinżel għall-bandli liħor għax kien fuq ġispjani hawnhekk għas San Ġiljan. Allora meta kien jiskurja minn din naħa, minn mis-sumur tal-ballun. Jon kella kien jaqbes għax kien kollox jixmur inti, le mhux ħammur, mbagħad tispiċċaw niġġieldu ħallu bil-qiegħda mhux ħadd għalina nerġgħu nibdew. Kien ikun ħin tal-break, jiġifieri. Konna nieħdu pjaċir. Illum is-soċjetà tal-lum id-dinja nbidlet kompletament f'sens li wieħed irid jifhem li aħna konna nieħdu pjaċir b'dawk. Ma kienx it-teknoloġija. It-tfal tiegħi. Qegħdin minn it-liġi teknoloġija. Aħna jinnaf aħna, ġifieri jekk aħna kważi ta' xulxin, ilħaqna at that point. Milli ma kenniex illum u transition tal-li għandna. Ġifieri ilħaqna both ways. Ma sax ngħid waħda kienet aħjar jew issa u aħjar. Ma sax ngħid qabel jew issa. Ma sax nażel. Għax illum ċertu affarijiet li għaw illum xogħol li ma sax nagħmlu kieku jien. Jew kienet ħafna iktar expensive biex nagħmlu. U iktar diffiċli. U iktar diffiċli. Ġifieri llum jekk internet, social media, tgħinek tilħaq l-affarijiet iktar malajr. Jien niftakar. Ovvjament hawn oversaturation ta' affarijiet bħal kull ħaġa oħra ġifieri fid-dinja u bħal kull hobby bħal kull xogħol. Imma mbagħad ovvjament għandek min-naħa l-oħra hija aktar faċli li sa kieku qabel taħseb li kieku jekk qabel kieku ma kellix kieku qabel kien hawn tablet jew qabel ma kien hawn eżempju telefons li mobiles li hawn illum mhux ovvja tużhom kieku. Fimt jiġifieri ma li beda jidħol il-computer u beda jidħol il-PC u bdew jiġu l-logħob fuq il-computers iktar faċli biex ikollok. Allura fimt il-ħin mhux dejjem kien ħajkun barra, kien hemm ċertu ħinijiet u mbagħad fejn iġib sħabek id-dar u tilab futbol fuq il-computer. Jien niftakar dak iż-żmien ma konniex ingawdu daqshekk it-television. Għas sempliċiment raġuni jekk kien ikun hemm logħba li kienet namod tasal World Cup jew xi ħaġa. Jien niftakar missieri kien idum xi nofsija jfittex bir-rota jekk kien dak it-television. Tfittex bir-rota biex tajk tiġi l-istampa. Mbagħad wara tiġi l-istampa kif ipoġġu kollha bħal tal-film. Terġa' mur barra ċaqla għalej, terġa'. Allura ma kienx daqshekk li nistgħu noqogħdu nħarsu lejn it-TV. Meta mbagħad bdejna nimmodernizzaw, bdejna nqattaw iżjed quddiem it-television naw xemm mhux fresh. Imma jien xi kultant l-argument tiegħi huwa isma' għax irid iwaqqaf it-tfal milli jagħmlu ġurnata bit-tablet. L-iskola jgħidulek isma' jista' jkun sija. Imma jien kif jista' jkun sija? Jekk kien it-tifel tiegħi jew kellha t-tifla tiegħi jdumu satejn 3 sigħat biex jagħmlu l-homework u l-homework qiegħed fuq it-tablet, kif nista' nħallihom sija? Mhux hekk. Awtomatikament minn satejn 3 ħajġu 4 għax da jien sakemm immur jien naf mort ġibt xi ħaġa minn ġi xi kamra oħra. It-tifel mhux ħoqgħod jara l-homework, jeqliblu jmur fuq YouTube. It-tifla l-istess teqleb u toqgħod tfittex il-mużika.
il-żminijiet tal-lum huma li huma u qed jaċċettom. Issa billi ħanqod niġġieled mat-tifel, mat-tifla, għat-tablet u dan. Id-dinja tal-lum, you have to embrace it, dik il-ħagġa, anzi, għanna ħafna faċilità li nistaw nilħu ċertu affarijiet thanks ta' teknoloġija. Kontra, ġviri dejjem nħares il-qoddim, l-ura sabiħ. Nara, xamilna xkienem sabiħ u iktar interaction il-nies, noħorġu, ma l-lum. Tirrakkonta dak li għaddejna minn. Għanna d-dinja sabiħa tant. Dan naħseb lesti nistgħu nqabżu. Huma l-Juventus huma Sampdoria. Huma rebħu l-Koppa Italja aħna merbaħna xejn wajna serje B. Il-tim ta' ballun li ovvjament li tal-Parma u jekk jolqtok ġew iċċek il-parties. Parties jiġu daw jew festa. Insomma, mhux festa mhux parties illum. Eżatt ukoll. Parties, id-dinja tiegħi, jiġifieri. Dates. Missieri kien idoqjina, ġifieri missieri kien DJ, qabli, ovvja, u kuxin tiegħi li għallemni li kien DJ ukoll. U jiena jisni tħajjart awtomatikament naturali li mhix ħaġa li qont fil-ħodu attiva llum inti issir DJ. Fimt dejjem isa kienet dar inkollu bil-music aħna, missier dejjem il-vinyl, għod il-lestu biex noħorġu eżempju s-sib fil-għaxija, Marku saħħaġa, l-familja, u għek fim dejjem missier jaqbatu sakemm il-lestu jibda jitfad diski, u da. Ġviri gbirt fl-ambjent, meta bdejt noħroġ mur kif għatlek qabel kont forsi nkun xejktar mal-kuġin tiegħi għax jiena aħwa m'għandix. Allura l-kuġin tiegħi kien jisu l-kuġini konna jisu fimt isnaħwa wkoll. Kont immur għandu narax biex jipprepara biex jgħaddu il-klabs, ġo l-klabs u jixxi diski, kont immur miegħu biex jixtri diski, allura dejjem kont ġo l-mużika elettronika, mbagħad jienu nikber. Mbagħad meta bejt noħroġ u kien resident ġo clubs partikolari qabel u li meta bdejt noħroġ ovvjament mort hemmhekk l-ewwel clubs. U bdejt jibdew jiġbuni u l-clubs, il-DJs u bejn nidħol iktar fil-mużika, ġifieri bejt nikber iktar fil-knowledge, nsegwi iktar artisti barranin, nisma' radio shows barranin, DJs barranin, bejt insifer u daw. Pariżni bdejt nitgħallem ukoll u kelli jisu 16 u llum għaddej il-full time tiegħi, ġifieri mhux qed ngħid il-parties, il-full time tiegħi, il-parties għax indoq fihom u da. Ovvjament norganizza, nġib artisti minn barra, imma d-dinja tiegħi, ġifieri ma nimmaġinanix illum nagħmel xi ħaġa oħra jekk mhix xi ħaġa relatata mal-mużika jew mal-events u dawn l-affarijiet. Trabbejt fiha. Li xi ħaġa naturali, għalija naturali li xogħol, imma ma ngħidlux xogħol, ma ngħidlux xogħol, hija xi ħaġa li għandi passjoni għalija, għandi dedikazzjoni u inqum filgħodu ma ngħidx ufħam u naħdem jew naf li tmur l-istudju għalija pjaċir. Tmur l-istudju nipproduċi, jasa l-weekend u mmur indoq. Anzi jkolli ġemm biex matul il-ġimgħa nipproduċi diska jew tnejn u jasa l-weekend u nipprovhom fil-klass. Imma li tipproduċi diska jew tnejn mhijiex xi ħaġa li jien naf inqum filgħodu jien ngħid ħammur nipproduċi diska u ħanagħmilha jew ħaniġi għandek ngħid isma' illi kif tagħmel nipproduċi diska ħalli murada naħseb hija għalik mhijiex komplessa ma li xi ħaġa li hija ħanibdiha llum. Mhijiex xi ħaġa li ħammur poġġi bil-qeda u nagħmilha. Illum isir kollox bi programm fuq il-computer. Hemm diversi programmi li huma jgħidulhom DAWs, li huwa Digital Audio Workstation. Ġifieri daw il-programmi ikollhom sounds ġo fihom, ikollhom ċertu workflow li inti tista' tedittja u tirrekordja dirett ġo fih u jsir kollox hemm ġo. Illum tista' tagħmel kollox fuq laptop. Ġifieri tista' tiġi hawnhekk fuq dil-mejda b'laptop, bad il-headphones u tista' tagħmel l-ikbar hit fid-dinja. Hemm artisti kbar li għandhom hits kbar fid-dinja, ġifieri daw worldwide world class artists fl-electronic music li ġast jipproduċu fuq laptop biss. Ġifieri daw jagħmlu hits ġast bil-laptop. Ġifieri llum
Again, mor għat-teknoloġija, l-lum teknoloġija tanti avvanzata li tista' tagħmel li laptop. Jiġifieri, imma it takes time biex inti titgħallem il-programm, titgħallmu sew li inti tiġi konfidenti fuqu u ovvjament ukoll li hemm ħafna stili ta' music differenti. Ovvjament jiena meta niġi biex nipproduċi l-iktar li ħammur awtomatikament li jien fuq l-istil li ndoqqiena normalment fil-weekend u li n-nies jafuni bieħu jiġifieri bejn mużika house u techno affarijiet minn dawn. Allura takes time biex inti isek tiġi konfidenti u li jiġik ġo moħħok toħolqu. Ġifieri bdejt nipproduċi minn isu 2006. Ġifieri 2006 kelli l-ewwel computer tajjeb biex inkun nista' nagħmel music bih. Music fuq. Minn dak iż-żmien law ma waqaf qatt. Ġifieri nagħmel music kważi kuljum. Ġifieri jien kuljum nagħmel music, ġifieri jekk forsi naqbes jumej jew naf ftit fil-bidunet kont naqbes jumej jew ġurnata, llum ma naqbes xejn. Ġifieri llum ġie day-to-day job tiegħi li nipproduċi l-music, ġifieri practice makes perfect, dak bħal kollox, ġifieri footballer tkun tajjeb kemm tkun tajjeb, nitkellmu fuq football, inti jekk mhux ħadd tagħmel training ħadd titlef it-touch, ħadd titlef in-nifs. So kollox għandu bżonn il-prattika tiegħu u ovvjament il-knowledge u l-prattika f'ħafna snin u mbagħad jirrifletti f'riżultati. Ġifieri imma kollox idur mal-mużika jena kuljum kważi, kuljum. Għalkemm il-kwiet inħobbu daqskemm inħobb l-istorbju, ġifieri jekk isir ikolli weekend ħafna gigs, it-tnejn jew the next day li m'għandox, ma nismax music, ġieli anke television mute. Just nara, jew baxx ħafna. Ma jkollix ħabta l-istorbju, ġifieri nserraħ naqgħu d-dnejja u da, ġifieri daqskemm inħobb l-istorbju u l-ġen inħobb il-kwiet ukoll, ġifieri. Li jiena l-istorbju mhux mill-istorbju, jien għandi kundizzjoni fej l-oġġett ripetut idejjaqni, ġifieri jekk kun hemm xi ħadd itħawwat it-teh jew il-kafè, hemmhekk ħanajdlek, isma' taħseb jom kella min ikun għadu ma jafnix, ix-xogħol joqgħdu vera attenti, għandi tlieta miegħi fil-kamra jħassar joqgħdu vera attenti. Imma ġieli jidħol xi ħadd ma jindunax, bad ngħidlu attent għax ħajkollok tixtri mag u jibqa' dejja, ngħidlu x'ħadd kissirlu l-qiegħ. U jieqaf, sorry għax naf li tbagħti biha, ġieli. Xi ħadd li namod xi ħaġa li iddejjaqni ħafna meta kien imorru tfal fuq il-mara, ma oġġett li jon kella ġili nisma' xi ħadd ieħor, nkun għandi dik il-kondizzjoni jiena li l-affarijiet li jkunu ripetuti jon kella taħsejjes. Għandi l-kunjatu jien meta jidħol miegħi fil-karozza dejjem biċċuvet f'idejh. U joqgħod ifaqqax jien, dejjem ngħidlu issa sirt kif jidħol ngħidlu isma' seat belt u ċwievet żommhom fil-pon. Toqgħod ċek allura tibda tidra. Għandi kollega tiegħi x-xogħol jkollu l-headphones f'idejhom mhux qed jinduna, qed jisma' l-mużika u jibda jħabbat. Mbagħad jindunek minn taħt il-lajn jibda nagħmlu rasi hekk u jinduna li jiena isma' ups, jagħmel li. Imma inti wkoll għandek ġifieri l-tifla. Le jiena it-tifla għandi t-tifla jiena. Nafax insertajt darba meta repet tal-Eurovision. Tal-Junior Eurovision. Ġifieri fin-news u għat t-tifla tiegħu għand ġifieri u għalhekk għamilt tagħmel 1+1, ġifieri imma ovvjament tipprattika d-dar. Tipprattika d-dar, għandha kamra tagħha, għandha kollox jew kamra. Le, ma tiġix repetuta, ħa nispjega lejk xi jiena mbagħad il-mużika li hija tal-widna. Il-mużika tiegħi tiġi repetuta. Le, jien il-mużika tiegħek kif jgħidu il-baqra tinbeħ kollha. Il-mużika tiegħek, it-tifla tiegħi, il-mużika tiegħek ħadd toġobha għal xiex għax qed titla' tismagħha u b'xi mod jew ieħor ser tkun qed toġobha. Jien trabbejt nisma' naf jien bniedem li kont naħraqa id-diska dak iż-żmien it-turntable. Bon Jovi,
żmien Europe, Melissa Etheridge, AC/DC, niftakar Gianni kien bella l-ewwel. Jiġifieri drajt nisma' dawk il-mużika, hija mużika li tirrilassani. Mhux qed ngħidlek il-mużika li tagħmel li fis-sens mhux ma iddejjaqni, imma iddejjaqni dik il-mużika li tħallx imkien u kollu dika it's not my style, it's tiring. Minnu biex jirjek namot kien hemm fażi awkas fej tħaltni kollu kellu dil-mużika u saqsejtu għatlu smatlu jiena tħalt ħsibta li l-mużika kienet ta' dak il-ħin. Imma mbagħad il-mużika baqgħet għaddejja l-ħin kollu tinbidel minn waħda l-oħra. Ismatlu jien ma nafx jekk tistax imqard baxxila, tlox wan mhux tajjeb li jiena qed niekollu din mużika kważi biex nitkellem qed nibatlek messaġġ. Għalli sorry, għalli dik hija l-mużika li qatlu għandek raġun, hawnhekk tiegħek sens ħallas u tlaqt. Ma stajtx nibqa' b'dik il-mużika għax imma le jien nammira l-fatt li inti għandek int u DJs oħra li one għandkom dil-kapaċità. Tu jirnexxielkom bil-mod li tafu intom, jirnexxielkom taslu sa massiċċita kbira ta' żgħażagħ li fl-aħħar mill-aħħar taqqat fil-parties. Ikollok ftit qabel ma bdejna niddiskutu Ibiza u xogħol li inti ħajkollok ftit ta' żmien ieħor. Inti mhux biss qed tieħu ismek imma qed tieħu isem pajjiżek barra minn Malta miegħek, apparti minn hekk. In-nies li lilek isegwuk jgħidu ma tafxiex qalbi ħajkanta hemmhekk. Ibiza, ejja morru għax għandu allura tatratta volum ta' nies ieħor miegħek. Allura il-mużika tiegħek mingħajr ma trid jiena bħall-sports. Il-mużika qed hemmhekk biex taqqat, mhux qed hemmhekk biex tifred. Let's go. Issa jiena anke nkun qiegħed il-ground, mod speċjali dal-aħħar issa kien hemm klab jajjar il-ieħor. Napprezza l-mużika kollha, ejja. Bla dubju. U nisma' kollox. Ġifieri nisma' kollox. U nħobb anzi nisma' music li mhijiex taċ-ċirku tiegħi. Ekku. L-insegwi iktar mill-viċin. Ġifieri nisma' kollox, ġifieri knowledge ta' music differenti għandi wkoll, peress li nsegwi ħafna affarijiet u naf minn fejn ġejjin u nara dokumentarji l-electronic music ġiet minn soul, disco, affarijiet ġifieri naf minn fejn jiġu. Ġifieri għandi ċertu, allura nisma' ħafna affarijiet minn napprezza l-music kollha. Imma mbagħad ovvjament għandi soda xi iktar viċin lej dak li tħobb inti. Lej stili partikolari. Imma again, semmejt li kont jaġġor restorant ħafna sound, dak mhux tajjeb għalija wkoll, mhux tajjeb. Le jien jekk ħammur nikol ħammur għall-kwiet, jekk ħammur ġo klab nafx ħansib. Ma ġo restorant fimt, ġifieri ma għandi ċertu barriers u limits fimt li jitfawni fin-normalità wkoll. Ġifieri li sabiħ li xi ħaġa li tlaqt biha li inti l-istorbju tħobbu daqs il-kwiet inħobbu daqs kemm nħobb l-istorbju inħobb il-kwiet ukoll. Ġol karozza ma nħarx radio jiena. Li jiena nixalu ftit żgħira ma ħafna mill-ħin ikun qiegħed il-ħin li nitlaq mix-xogħol għad-dar jew mid-dar għax-xogħol huwa l-ħin li nkun qed nara x'għad. Preferi nismagħhom jitkellmu, jgħodu xi parlata. Jekk ikun hemm diska li batta u toġobni hemmhekk ħanollilu, mhux ħanollilu li taf kif. Imma nismagħha, imma mbagħad meta jerġa' jidħol id-diskors nerġa' mbaxxilu ngħid isma' ħanibqa' dejjem mmur sax-xogħol u noqgħod tal-kwiet. Hemm silenzju. Is-safar ukoll dak. Is-safar silenzju, jiena l-ena tiegħek. L-ena tiegħi. Jien kelli l-opportunità kemm bix-xogħol li nagħmel, kien b'dak li kont nagħmel. Kelli l-opportunità ndur ħafna postijiet. Għext barra wkoll għal żmien naqra mhux ħażin. Fejn? F'Qallija jiena kont. Biss naħseb li ara xi ħaġa ta' barra minn hawn. Xi kultant nibda nitkellem ma' xi jgħidli ta' barra minn hawn għalija ta'. Inkun qed nitkellem ma' xi ħadd ngħidlu kemm imur postijiet. Fl-aħħar mill-aħħar xorta tmux ġimgħa, tmux 5 ijiem, tmux whatever, xahar, tibda tgħid iġri tasal il-ġurnata ħana ġemmur lura. Biss. Speċjalment l-aħħar ġurnata. Xi ħaġa ta' barra minn hawn. Jien xi nitla' fuq il-vapur ta' Għawdex biex immur Għawdex ninsa il-problemi kollha li jkolli. Jiena dak it-traġitt miċ-ċirkewwa għal fejn immur u lura assolutament jien inkun insejt koll. U x'in immur Għawdex, jieri
nibda noħroġ indur dawk in-naqriet anke jekk immur fl-istess postijiet għajt, isma' kemm ħadd titlawdex jekk tlajt 10 darbit f'ħajtek tkun dorta kollha żgur. Imma nitla kemm nitla ma niddejjax immur ġol pjazzezz, npoġġi bil-qeda noqgħod nieħu drink jew kafe, u mbagħad mort dor ċimkien u rġajt mort għall-ikel jew kellha poġġiet bil-qeda u qattara xi ħaġa. Onestament qed ngħidlek, il-ftit it-3 tim li nitla huma l-iktar 4 tim li nkun għall-kwiet. Għawda sabiħ. Sabiħ ħafna. Jina, għal-kem ġifiri ġili nitla ġast indoq u ninżel, ikun fil-axija. Ġili ġifiri kolli najdu sibt, relax, u morru, nedu lunch, imkien, morru naqra satapinu, morru nduru dawra, morru naraw xie veduta, u eka, u dex, sabiħ, kif tajt int, rilassanti. Ħafna. U dejjem taddili minn moħħi li ngħid meta jasal iż-żmien li ngħid nirtira jew forsi għandi bżonn aktar kwit fajti. Għawdex. Għawdex. Kemm saħħalok kwit ma nafx ma nisperaw li. X'inhu? Kemm ħajħalok kwit ma nafx ma nisperaw li. Imma ngħidu ngħidu jekk ibqa' kif llum ukoll biżejjed. Ukoll biżejjed għax hemm iktar paċi, fimt, hemmx dak il-tajt li forsi nkun qed naqali r-rabba żgħar nkun qed naqa' ġen u forsi naqa' mar sal-forn fis-sajf hekk, imma l-bqija fix-xitwa nara ħisbaħ, ma nafx għalfejn. Għawdex, nara aktar. Ikun hemm inqas massa ta' nies. Iktar kwiet, imma again, għax forsi nieqes aħna neqsin forsi mill-kwiet. Mill-kwiet. Fimt, Ħajja maġla. il-ġurnata tagħna Hija waħda li tibda ma tax meta tispiċċa. inti l-istess, ġifieri. Għal-biża. Alright. Attara, għalunna thank you fl-aħħar. Thank you tal-ikel. Thank you tal-ikel. Jiena ħadd u ta' pjaċir tiegħi li sirt nafek. Nawguralek Grazzi. il-ġranet kollha li ġejjin li għadbaqalek u li għandek tagħmel issa bo speċjali barra minn pajjiżna. M'għandix dubju li ser tkun mhux wieħed mill-aqwa ma l-aqwa. Għax kif titkellem fuq il-mużika għandek passjoni kbira. Mhux ħanajdlek ħan niġi l-partis tiegħek imma jalla nkun għaddej u ninsertom għax nitlaq liem għabba mużika. Le, jiena vera il-pjaċir tiegħi li ovvjament int qajt miegħek li mhux qed narak minn ġo television imma kelli l-pjaċir li inti miegħek personalment. Il-ħin għadda malaj, ġifiri jitkellimna fuq affarijiet interessanti, tnejn inserta jenu nħobbu ovvijament ġurnalista l-sports, jenu nħobbu l-sports ukoll. Għandek connection mal-music u allura ngwalajni għaw ukoll, ġifiri nawgura lek għax-xogħol tiegħek. Tantiħor. M'għandix ġublu li tagħmlu tajjeb kif dejjem għamiltu. Grazzi napprezz. U jalla jkollok programmi isbaħ minn dawk li diġà kellek biex inkomplu nsegwi fuq television. Napprezza li segwi. Għall-sports. Grazzi lilek. Thank you. Thank you.